kull min daħal il-belt il-ġimgħa fil-għodura preżenza ta' pulizija, iżda mhux għal xi operazzjoni sensittiva, iżda lix il-korp kien qed jiċċelebra l-206 anniversarju mitwaqqif tiegħu parata mill-isbaħ. Il-parata bdiet mid-daħla tal-Kapitali u spiċċat quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. Hemmhekk sar ispezzjoni tal-Gwardja tal-Unur tal-Korp tal-Pulizija mill-President ta' Malta George Vella. Din kienet l-ewwel ċerimonja tal-anniversarju ta' twaqqif għall-Anġelo Gafà bħala Kummissarju tal-Pulizija. Iċ-ċerimonja komplit b'quddiesa ċelebrata mill-Monsinjur Charles Scicluna. Fl-omelija tiegħu huwa saħaq dwar is-servizz li għatu b'tant dedikazzjoni l-Pulizija. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri.